It-twaqqif tal-Uffiċċju tal-Kummissarju Parlamentari dwar l-istandards qed ikun meqjus bħala gimmick tal-għeliet l-elezzjoni ġenerali, maħsub biss biex jagħti l-impressjoni li l-Gvern lest iħares l-etika, l-kontabilità u t-trasparenza fil-ħajja pubblika. L-assistent parlamentari Stephen Spiteri li għandu l-ar rekord ta' tendenza fil-Parlament min-naħa tad-deputati nazzjonalisti u li naqas ukoll milli jippreżenta d-dikjarazzjonijiet tal-assi tiegħu kull sena f'din il-leġislatura għall il-One News li huwa m'għandux ikollu problema b'dan l-uffiċċju. Skont Spiteri huwa dejjem wettaq xogħlu u l-attendenza tiegħu fil-Parlament kienet batuta biss f'perjodu partikolari li skontu illum huwa storja. Naħseb jekk terġa' tagħmel riċerka aħjar tinduna li dak kien perjodu ta' żmien li dak il-perjodu issa naħseb it's history. Spiteri kien iġġustifika n-nuqqas ta' tendenza tiegħu fil-Parlament billi kien qal li ma jaffordjax li joqgħod jitla' t-tarax tal-Parlament biex jgħid hello wara 2 minuti jitla' għaliex f'dak il-ħin jista' jagħmel affarijiet ħafna iktar interessanti. Ma' One News, Stephen Spiteri iddefenda l-fatt li qatt ma ppreżenta d-dikjarazzjonijiet tal-assi tiegħu. Minix taqseb ċert imma ppreżentajt. M'għandix problemi biex nippreżenta l-assi, m'għandix. Ma nafx ma ppreżentajtx meta ta' kull sena. Jista' jkun imissajċi waħda forsi għax għalien ngħid rasi. Mistoqsijek jaf xala l-Uffiċċju tal-Kummissarju Parlamentari dwar l-Standards qed jitwaqqaf fit-tmiem il-leġislatura u mhux fil-bidu, Spiteri qal li ma kienx jaf iwieġeb u li hu ma kienx ikkonsultat. Ma nistax nirrispondi fuq jiena u minix il-persuna li niddeċiedi meta jsiru dawn l-affarijiet. Ma kontx konsultat fuq. Le. Stephen Spiteri jgħid li l-fatt li hu l-kulġien tal-Prim Ministru Lawrence Gonzi u l-fatt li sa postu fil-Parlament wara li l-istess Gonzi ċedilu postu fit-tieni distrett ma jfissirx li huwa favorit. Ma naħsibx, fil-politika ma naħsibx għandu jkun hemm dal-favuri inti. Ma ċedilek postu? Naħseb l-ewwel l-eżekuttiv jiddeċidi li ma distrett. Ma l-Prim Ministru jkollu influenza fuq l-eżekuttiv taqbel miegħi naħseb. Ifhemni, il-partiti politiċi jkollhom l-istrateġija tagħhom, imma jiena ma naħsibx li kienet xi ħaġa ta' favuri. Naħseb iktar kienet xi ħaġa li wieħed jaħseb fuqha viżavi d-distrett, viżavi x-xogħol, viżavi kollu. Jitkellem ukoll dwar it-trasparenza tal-Gvern. Inti tħoss li dan il-Gvern huwa trasparenti? Jiena nħoss li dan il-Gvern huwa trasparenti. Mistoqsi dwar il-ħidma li qed iwettqu l-Ministri fil-Kabinett immexxi minn Lawrence Gonzi, Stephen Spiteri wieġebek. Jiena nemmen li l-Ministri li qegħdin iservu il dan il-Gvern huma Ministri li qed jagħmlu d-dofer tagħhom u qed jaħdmu biex naturalment kemm jista' jkun imexxu l-pajjiżna l qudiem. Bħala assistent parlamentari, Stephen Spiteri għandu salarju ta' 25,000 euro ma' 6,000 euro iktar minn deputati oħrajn.